F'Santa Marija, dilettanti tal-muturi inaqdu flimkien u wettqu pellegrinaġġ mill-imġar sa Ħaddingli. Din kienet it-tielet edizzjoni ta' dan il-pellegrinaġġ. Net News segwa dan il-vjaġġ fejn tkellimna ma' uħud mill-organizzaturi. Dibdejnija daqs 3 snin u ġifieri, konna ftehemna mal-arċipriet li kienu qabel il-Knisja. Bdejnija l-ewwel darba minn Ħaddingli għall-imġar, it-tieni sena għamilnija mill-imġar għal Ħaddingli, issa l-istess imis minn Ħaddingli għal hawnhekk ma nerġgħu lura. Issa t-tielet sena di li għamilna. Issa l-rotta ħatkun differenti peress li l-arċipriet b'rinnieħ u niżal ħar Ormi ħammorru l-ewwel darba nsellmulu dal-pellegrinaġġ l-ewwel darba li niżal ħar Ormi San Bastian. Allura r-rotta ħatkun differenza minn tas-sena l-oħra. Se ninżlu l-bajbas tal-Imrieħel, naqbdu l-bajbas l-oħra, ninżlu għal-Knisja ta' San Bastian u nibqgħu tal-għajn hekk minn Ħażabuġ għal Ħaddingli. Fim hemmhekk tibda l-qudjesa tal-11. Jekk jista' jkun ikellmu kan asħabi wkoll. Tista' tgħidilna daqsxejn dwar l-iskop ewlieni li kellkom meta bdejtu din l-inizjattiva? Iva, aħna bħala l-irħula tal-imġar u Ħaddingli f'kulħadd jaf namlu il-festa tagħna nagħmluha il-ħadd ta' wara il-15 ta' Awwissu. U ddeċidejna żewġ parroċċi flimkien li nieħdu din l-okkażjoni speċi bħala tislima lill-Omna Marija u norganizzaw din il-ħaġa li hija verament tal-qalbna. Kemm l-arċipriet tal-parroċċa tal-Imġar kif ukoll dak ta' Ħaddingli indirizzaw lil dawk li ħadu sem filwaqt li jirringrazzjaw lil kull min hemm fl-organizzazzjoni tal-pellegrinaġġ u lil dawk li pparteċipaw. Il-muturi tbierku qabel ma telqu mill-arċipriet tal-Imġar u mal-wasla tagħhom mill-arċipriet ta' Ħaddingli. Fost il-muturi kien hemm mudell partikolari li spikka, mutur li kien parti mill-forzi tal-Pulizija tas-sena 1947. Net News intervista wkoll wieħed mid-dilettanti u staqsejnieh dwar x'ħajru jibda jieħu sem f'din l-inizjattiva. Jiena dejjem nattendi f'Tal-Grazzja, bħalma nattendi f'Tal-Grazzja minn dukun żgħir. Darba ġejt hawnhekk qatt ma ġejtaw, ġieli kont tiġi insomma meta kont naħdem bil-massa eċetera. Ma toġobni din l-idea. Għall-ewwel darba nispera nieħu pjaċiru. U kemm ilek tieħu sem issa f'din? Ilha sir 3 snin li ilek tieħu sem fi 3 snin li huma? L-ewwel darba ma f'Tal-Grazzja kull sena nattendi minn konti perek żgħir. Kont inkun bir-rota ma kont immur bil-mutur. Tal-Grazzja nħobba wkoll. Id-donazzjonijiet li jinġabru jingħataw lid-Dar tal-Providenza. Din is-sena nġabru €250.